Joe Camilleri, il-Bibi. Jiena tulet il-Belt, strada San Giuseppe, di Uballi. Missiru Frank kien idoq ukoll. Qabel il-lokan di ubeda sa tajlu. Qed insemmu 50s. Fil-qwa tagħha, sa sett il-qwa tagħha minn hemm il-mużiċisti kienu il-karriera tagħhom tista' tgħid, ma kienx jgħu dawk in-night clubs il-lokandi li hawn illum. Konna sebaħna u jiexna minn hemm. Ta' seba' snin qabadni l-istrument, qabadni drums. Imma mbagħad ma waqafx hemm, qabadni l-kwartin, qabadni l-kiterra. Missieru kien jieħdu x-xogħol miegħu, il-kener fi triq nofsinhar, biex jara ħidoq u jitgħallem. Kien jħodni fimni mhux ta' spiss, imma kont imur ħafna drab. Taħt li ta' ovvja u kelli ngħidlek 8 years, 7 snin, 8 snin. Nattna xi sena bdejt seża' sfetta, il-Lucky Wheel, eżatt, ta' Gelardu, Mackej tal-Mackej, Alleh fillu. Hemmhekk ma kontx indoq mal-pajjin, kont indoq ma' pjanista ieħor. Meta kien jitlu l-fregati, Amerikani u Ingliżi, da l-owner kien jgħidu batuli l-żgħir, għax hemm ix-xogħol. Ovvja, ommi ma tantx kienet toppjaċi. U l-Amerikani kienu jaqbdu l-flus u jitfuhom li ġol l-bukli li jgħidu daw għalik itihomlhom xil-oħrajn. Jien kont intihomlhom, ifhimni, mhux dejjem kont intihomlhom. Kien iġu l-pulizija, kien iġu l-pulizija hemmhekk. Però kien ikonna bħala peċi waiter barra kien jgħidilna ġejjen tagħna u hija ninżel niġri u nimur nistaħba. Ġo kamra. Kien ikun hemm erba' tfajli oħra miegħi taħt l-età ma setgħu xi jaħdmu laqqas. Kellhom dak is-16-il sena. Kienu żbieħ ovvja, għax kieku ma se jġibu minn daw. Ġew il-Bibi daħal idoq mal-banda tal-forzi armati. Ċemp il-lissu l-masker kop għal leħfirlu. Għalli ġew, għalli għandi bżon drummer għal mal-armi. U jiena l-armi ma tantx kont inħobba. Qed itnoqgħod nadda fiż-żarbun, nadda fil-bokla. U kif għamlu l-audition ma mmortlux. Jien għall-audition u reġa ċempilli. ċamiltli, kif ma ġejġ? Għalli ħana mill-lek oħra, għalli t-tiġi. Għalli għaldi proċedura, t-tamela. U kelli mmur. Fin 1982. Tħalt mal-Forzi Armati, mal-banda. Il-banda tal-Forzi Armati kienet tinaqat mal-Orkestra tal-Manuel għal-Festivals tal-Kanzunetta. Għamilti għaxa s-nin doq il-Festival ta' Malta. Bid-drums. Darba fuq Slorenk kont indoq, jien kif spiċċert mill-festival. Fil-għaxija kont tassa. Anki sur masker kop, kien is-sur mas dak tal-orkestra, u ntqajna waqt l-assa, għatlu qegħdin tajjeb sur mas. L-ewwel qdej hemmhekk fuq l-istejġ issa qegħdin aw bir-rifle jien. Mill-armata ġew il-Bibi mar mal-orkestra tal-Manuel. Kien se jispiċċa Jużi l-Puse mill-orkestra għax ukoll it-timpanista dak iż-żmien. U jien applikajt kien hemm xi sitt perkaxjonisti applikaw dak iż-żmien. U mort mal-orkestra. Niftakar tħalt fin 1988 fi żmien sammut. Mal-orkestra ġew daq f'Malta u barra. Imma serata minnhom ma jinsija qatt. Konna qed nagħmlu l-opera l-bojem. Teatru Manuel. U s-sur Maslaws qalli importat mur titla fuq l-istejġ bit-tambollin tgħinhom. U jiena u sieħbi konna quddiem spiċċaddi l-biċċa hekk li għamilt jien. Sieħbi mal-lura u jien bqajt hemm. U l-portiera nalqet u bqajt barra jien bl-uniformi bil-beretta ġo rasi u n-nies fil-li di daqsxejn serja l-opra.
Dew jitqudaħ u jina ma stax insiba l-portiera. Għax il-portiera ma sibiex imbagħad. Indur bit-tambo immaġina bit-tambolli miegħi imdendel. U s-sur mast illaw si jgħux hemm taħt. Fl-orkestra Joe il-Bibi dejjem kien principal timpanist. Għandek iktar responsabilità, fimt, barra li għandek responsabilità tiegħek u tal-mużga, għandek responsabilità tan-nies li għandek ħdejk tal-perkaxjonist sħabek, fim, tajli flima sens. Titqassam in-nies se jduqu. Joe Camilleri il-Bibi għamel 25 sena mal-orkestra. Mużiċist professjonali fl-akbar istituzzjoni mużikali f'Malta.